Il-Pulizija ma jridu jgħidu xejn dwar il-każ tal-Libjan li qed jiġi mfittex lanqas sempliċiment jekk ġietx infurmata l-Europol jew jekk inħareġ mandat ta' arrest Ewropew. B'kelliem għall-korp jgħid illi għalissa mhuwiex prudenti tingħata informazzjoni. Għalhekk il-każ ta' Ramzi Abukem li huwa suspettat bil-qtil ta' Mario Farrugia fost lista twila ta' reati oħrajn għadu mifni b'ħafna misteri. Dal-istazzjon staqsa fost oħrajn jekk il-Libjan kellux fil-possess tiegħu dokumenti validi għall vjaġġar u jekk l-awtoritajiet Ewropej ġewx informati b'dan l-iżvilupp sabiex jassistu bl-intelligence tagħhom. Il-Pulizija ma wiġbux lanqas meta kien l-aħħar li firma l-assa biex bekk ikomplu jikbru d-domandi dwar dan l-għajbien. Fl-aħħar sigħat il-Pulizija kienu għadhom għaddejjin bit-tfittxija Ramzi. Dan il-Libjan huwa wieħed mis-suspettati ewlenin fil-qtil ta' Mario Farrugia, ir-raġel li nstab bla ħajja f'bagol ta' karozza f'Ħalqormi fil-5 ta' April li għadda. Dak iż-żmien permezz ta' evidenza kemm forensika kif ukoll kameras ta' sigurtà kienu ġew arrestati 4 persuni. Fosthom il-Libjan li tul dawn l-aħħar snin kien involut f'diversi reati kriminali oħrajn. Lura fl-2018, Ramzi Abukem kien ġie akkużat bil-qtil fil-ħamrun ta' Mahmoud El-Mehdi. Dan ifisser li l-persuna mfittxija kien implikat f'żewġ każi ta' qtil filwaqt li kien ukoll akkużat fi 3 każi ta' serq fl-2017 u 2 oħra fl-2019, meta seraq familja barma fuqu u 3 persuni oħrajn waqt li kien qiegħed jeddidhom b'sikkina. Dawn l-aħħar reati kien għamilhom waqt li kien ingħata l-ħelsien mill-arrest. Filwaqt li l-pubbliku mħeġġeġ sabiex iżomm l-attenzjoni minn dan ir-raġel kelliema l-Pulizija ma żvelawx ma' Net News kemm ilu ma jiffirma l-assa hekk kif hu jinsab infittex waqt li qiegħed barra fuq libertà proviżorja.